Mal-500 tifel u tifla li għal raġunijiet differenti ma jieħdux ikkel magħhom l-iskola u kienu jingħataw dan mill-iskola stess se jibqgħu jieħdu l-ikla ta' nofsinhar mid-djar parrokjali tal-lokalità tagħhom fid-dawl li bħalissa l-iskejjel ingħalqu bħala prekawzjoni. Dan ikkonfermah il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici f'messaġġ fuq il-midja soċjali. Huwa spjega li dan se jkun possibbli grazzi għal ftehim mal-Arċisqof Charles Scicluna. Aħna qbilna li dan l-ikel se jiġi depożitat fid-djar parrokjali li għandna f'kull raħal f'Malta u Għawdex u il-kappellani u l-arċiprieti offrew min-naħa tagħhom illi iqasmu dan l-ikel lil dawn it-tfal illi altrimenti ma jkollhomx dan nutriment li aħna nkun qed naħsbu għalih. Ġenituri jew kustodji ta' dawn it-tfal se jkollhom l-għażla li jew jieħdu l-ikla mid-dar parrokjali stess jew jitolbu biex l-ikla titwaslilhom f'darhom. Ikun hemm allura għażla ta' min imur għall-lanċ fid-djar parrokjali u min ħajkollu l-lanċ imqassam lilu mill-volontiera li jkun hemm assenjati fid-djar parrokjali. Jiena nirringrazzja l-awtoritajiet ekklesjastiċi kollha illi mill-ewwel weġbuna f'temp ta' ftit mumenti sabiex din il-ħaġa tkun tista' ssir mingħajr dewmien. Dan kollu se jassigura li anke jekk l-iskejjel għalqu, is-servizzi li joffru li jagħtu wens lil bosta tfal u familji xorta se jibqgħu jingħataw. L-iskejjel mhumiex sempliċement post fejn it-tfal jitgħallmu, imma huwa wkoll post fejn jieħdu ħafna servizzi. Minħabba li l-iskejjel ingħalqu dawn is-servizzi ġew affettwati u qed nagħmlu kollu li nistgħu biex kemm jista' jkun noffru l-aħjar alternattiva fiċ-ċirkostanzi preżenti li qed ngħixu fihom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.